Embark on a journey of discovery with the trails dedicated to Our Lady and St. Paul, beacons of faith, hope, and love. The trails across the island celebrate the kindled flame of our faith. Church Trails, a true glimpse into the heart and soul of the Maltese people. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Illum qegħdin niċċelebraw it-tifkira ta' Marija, u ġbija tal-Knisja. Ħutejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb niċċelebraw dawn il-Mister Qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox lilkom ħuti li jiena ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil, bil-ħallejt żmirijieti. Ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqassa Marija dejjem Verġni, lill-anġli u l-qaddisin kollha u l-komħuti biex tolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. O Alla missier il-ħniena, ibnek il-waħdini fuq is-salib tagħna lill-ommu il-Verġni Mqazza Marija bħala omna. Għamel nitolbuk li bl-għajnuna tal-imħabba tagħha il-Knisja tiegħek ju tifraħ bil-qdusija ta' wlieda tiġbor dejjem fih ħdana l-familja kollha tal-ġnus. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Wara li Adam kien mis-siġra, il-mulej Alla sejjaħlu u staqsih fejn int? U dak wieġeb, smajt ħossok fil-ġnien u bżajt għax jien qeri u nħbejt. U staqsih, min qallek li jien teri? Jaqgħu kilt mis-siġra li jien ordnajtlek biex ma tikolx minna? U wieġeb Adam, il-mara li jien tajtni miegħi hi tatni mis-siġra u jiena kilt. U l-mulej Alla qal lill-mara, x'inhu dan li għamilt? U l-mulej wieġbet, is-serb qarraq bija u jiena kilt. U l-mulej Alla qal lis-serb, talli għamilt dan misħut int fost il-bejjem kollha u fost l-annimali selvaġġi. Għal żaqqek titkaxkar u trab tal-art tiekol il-jiem kollha ta' ħajtek. U jien inqajjem mibeda bejnek u bejn il-mara, bejn il-nisel tiegħek u n-nisel tagħha, u hu jisħaqlek rasek u int tisħaqlu għarqubu. U Adam semma lil martu Eva għax kienet il-ħajjin kollha. Il-kelma tal-mulej nroddu ħajr lil Alla. Ħwejjeġ sbieħ jingħaddu dwarek qobelt ta' Alla flimkien, ħwejjeġ sbieħ jingħaddu dwarek qobelt ta' Alla.
Il-mulej bena l-Sion fuq l-għolijiet imqazza u jħobb il-bibien tagħha aktar mill-lamajjar kollha ta' Ġakob flimkien ħwejjeġ sbieħ jingħadu dwarek obelt ta' Alla. Obelt ta' Alla, ħwejjeġ sbieħ u jgħid fuqek u għal Sion jingħad il-koll il-wieħed u l-ieħor twildu fiha u Alla l-għol innifsu iwettaqa f'posta flimkien ħwejjeġ sbieħ jingħadu dwarek obelt ta' Alla. Jikteb il-mulej fil-ktieb tal-popli, dan twilet hemm u jannu huma u jisfnu daw kollha li jagħmru fik flimkien ħwejjeġ sbieħ jingħadu dwarek obelt ta' Alla. O Verġni imħinja li nissilt lill-mulej, o Om imbirka tal-Knisja li tqawwi fina l-ispirtu ta' il-ben tiegħek Ġesu Kristu. Il-mulej ma'kom qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. Kien hemm wieqfa ħdejn is-salib ta' Ġesu ommu, oħt ommu Marija ta' Kleofa u Marija ta' Magdala. Mela kif Ġesu li maħ lill-ommu u lid-dixxiplu li kien iħobb wieqaf ħdejha qal lill-ommu: Mara, hawn u ibnek. Imbagħad qal lid-dixxiplu: hawn hi ommok. U minn dak il-ħin id-dixxiplu ħada għandu. Wara dan, Ġesu billi issa kien jaf li kollox kien mitmum biex isseħħ l-Iskrittura qal: għandi l-aġġ. Kien hemm biqja mimlija bil-ħall huma xarbu sponża bil-ħall waħluha ma' qasba tal-issopu u resqu ilu li jħallqu. Kif Ġesu ħall qal: kollox hu mitmum. Imbagħad mejjer rasu u rat ruħu. Billi kien jum it-tħejjija tal-Għid, il-Lut ma ridux li f'jum is-Sibt l-itzma jibqgħu fuq is-salib. Għax dak is-Sibt kien jum solenni għalihom. Talbu mela lil Pilatu biex jiksrilhom riġlejhom u jneħħu l-itzma. Għalhekk ġew is-soldati u kisru r-riġlejn tal-ewwel u tat-tieni wieħed li kienu msalbin miegħu. Iżda meta waslu għal Ġesu billi raw li kien ġa mejjed ma kisrulux riġlejh. Madankollu wieħed mis-soldati nividlu ġenbu blanza u minnu fih ħareġ demm u ilma. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. L-Evanġelju li tippreżentalna llum il-Knisja mqazza iġibbilna x-xena tal-aħħar mumenti ta' Ġesu fid-dinja. Ġibilna l-Ġesu fuq is-salib. Bommu u ftit ħbieb qrib tiegħu taħt is-salib tiegħu. Imma fatt kurjuż hu kif Ġesu isejjaħ lill-ommu minn fuq is-salib. X'in jara u jara l-San Ġwan ma jgħidilix ma, jgħidilha Mara. Il-ħsieb tiegħi u din mhix domma tal-fidi jew jgħiduha teoloġi dak li nemmen jien, din il-kelma Mara hija l-istess li tintuża minn Alla fil-pjan ta' salvazzjoni meta jkun qed jagħmel id-dialogu mas-serb. Fil-qari li smajna fl-ewwel qari Alla jgħid lis-serb illi se jibgħat mara
li ikun hemm it-taqbid bejn is-sila u nisel il-ħażin. Ma nemminx li kienet kombinazzjoni illi l-istess terminu, l-istess kelma insibuha fid-diskors ta' Alla l-imbierek mal-waqa tal-ewwel ġenituri tagħna, il-kelma mara, u kważi l-aħħar diskors ta' Sidna Ġesu Kristu fuq is-salib. Il-mara li Kristu jagħtilna bomna. Min hi din il-mara? Għandna bżonn lil din il-mara. Fl-Evanġelju ukoll skont San Ġwan insibu fatt interessanti li jiddeskrivi x-xogħol ta' din il-mara. San Ġwan isejjaħ l-ewwel sinjal ta' Kristu fit-tix ta' Kana. Din il-mara Marija li kienet mistiedna f'dan it-tieġ bħalma kien mistieden Ġesu tmur fuq bina u tgħidlu spiċċalhom l-inbit. Tintervjeni. Ma jekk naħsbu ftit ma kinitx mitluba biex tintervjeni ma bina Ġesu. Evitat disgrazzja li sal-għarajja stess ma kinux jafu li tista' tseħħ. Immaġinaw din il-koppja fl-isbaħ ġurnata ta' ħajjithom fil-festa tat-tix tagħhom ikollhom jibagħtu l-mistednin għaliex m'għandhomx aktar x'joffrulhom. Ħajjithom kollha kienu se jkunu irredikolati minn min jafhom. Ara basta stidnuna għat-tieġ laqqas kienu kapaċi jagħmlu festa. Imma Marija mingħajr ma kienet mitluba tintervjeni u tajt lil bina Ġesu. U hemm sentenza li jien personali inqisha bħala l-Evanġelju ta' Marija. Marija tajt lil qaddejja għamlu kull ma jgħidilkom hu. Din l-om tal-Knisja u xbija tal-Knisja li Kristu tajilna minn fuq is-salib il-wirt għażiż tiegħu li ħalla taħlilna biex tkun omna u omm il-Knisja biex tinterċedi għalina fil-waqtiet ta' bżonn tagħna, fil-ħtiġijiet tagħna. Meta bħalla rajjes tat-tix ta' Kana lanqas inkunu nafu illi għandna ħtieġa tal-għajnuna. Imma hi attenta għal bżonnijiet tagħna ta' wlieda tintervjeni ma' bina Ġesu. U tmur fuqu u titelbu għalina. Din iġbija tal-Knisja u l-immaġini tal-Knisja din il-mara li qegħdin niċċelebraw illum. Il-mara li Kristu minn fuq is-salib tajilna bomna biex taqbes għalina fil-ħtiġijiet kollha tagħna, kemm dawk li nafu kif ukoll dawk li ma nkunux nafu bihom. Kun infaħħar Ġesu Kristu. Irroddu lek ħajr missier taħlina dejjem u rejt magħna u talli tmexxina dejjem b'kull grazzja tiegħek aħna u nħarsu l-qudiem. Nitolbuk tħeġġiġna bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek u tisma' it-talb tagħna. Missier, għat-talb tal-Verġni Mbierka għat isliem lill-Papa Ljun, lill-isqfijiet u l-kleru kollha u lill-Knisja kollha tiegħek biex tkun għal bnedmin kollha sinjal ta' għaqda u ftehim. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Missier, għall-interċessjoni tal-om qaddisa ta' ibnek ħares l-bnedmin kollha u nissel fihom sens kbir ta' rispett lejn xulxin u lejn il-ħolqien kollu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Missier, kun ma dawk li qed jgħixu mifrudin minn ħuthom u dawk li jġibu l-firda biex b'qalbhom kollha jfittxu jneħħu tfixkil għall-għaqda bejniethom miġburin ma' Marija
u eżempju għalina l-koll. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Missier ħatidħol il-Verġin imbierka għal morda kollha biex jieħdu saħħithom u l-għajnuna lil dawk li jieħdu ħsiebhom biex bħala jaqdu l-ibnek futhom dajfin. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Missier għattal ta' Alla għatilna l-koll il-qawwa li nfittxu dejjem dak li għadna bħala familja waħda tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej, ejna nażlu mexxejja xirqa għal pajjiżna li b'integrità u berf ifittxu l-ġid veru tagħna f'din id-dinja mill-aħjar li jistgħu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. O Alla qaddis u ħanin isma' dawn it-talbit tagħna u ħeġġiġna biex minn issa u għażmin li ġej bħal Marija, u ġbija tal-Knisja. Nfuttxu l-ewwel dak li trid minna int ħajjistħoq ilna slim ta' dejjem tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu uħut biex dan is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat tifħir il-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerti tagħna u ibdilhom fil-misteru tas-salvazzjoni biex bil-qawwa tiegħu u bl-imħabba ta' Marija Omm il-Knisja nitħeġġu biex jisħoqilna nisħbu dejjem aktar magħha fl-opri tal-fidwa. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħal il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullum kien irroddu lek ħajr, mulej Missier qaddis, Alla ta' dejjem jista' kollox. Int ħarist li l-Verġni mqazza Marija minn kull teba ta' dnub tan-nisel. Żejjinta bil-milja tal-grazzja tiegħek u ħejjejta biex ikun jistħoq illa tkun omm ibnek. Fija wrejt il-bidu tal-Knisja l-arusa tiegħu sabiħa, bla tikmix u bla teba. Hi l-Verġni l-aktar safja kellha ġġib fid-dinja lil ibnek il-ħaruf bla ħtija li jneħħi d-nubiet tagħna. Int ħtarta fost kulħadd biex tkun l-avukata tagħna quddiemek u tajta lill-poplu tiegħek bħala xempju ta' qdusija. Għalhekk nissieħ maqta tal-anġli u b'fer kbir infaħru u kuntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalek nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex mir-rajħibat iħall ħobs. Ratt il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu qal: Ħudu u kulu l-kol minn dan.
għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom wal-bnet minn kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Il-ħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna neħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun, mal-Arċisqof tagħna Charles, l-Isqof Joe, l-Isqof Anton u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġini mqadsum Malla Marija, marġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fih biberija miegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġoħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid kif fis-sema hekk fl-art. ħobżna ta' kuljum għatina l-lum. Aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjiebu l-ħna tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li intrid fiha, inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla. Danu dak li jneħħidnu bit-tad-dinja. Ħin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Ġisem ta' Kristu.
qegħdin ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li tqarbilna mulej bir-ran tal-fidwa u tal-ħajja, fitxu kontan nitolbuk biex il-Knisja tiegħek bl-għajnuna ta' Marija Verġini u tgħallem il-bxara tajba lill-ġnus kollha u timla l-art kollha bil-qawwa tal-Ispiritu Santu bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbierku lil-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Casa Fratelli Tutti jew proġett ispirat mill-Papa Franġisku illi xtaq illi aħna inħarsu lil hinn minn xtutna u nagħtu każ tal-oħrajn tan-nies li huma fil-bżonn. U għalhekk il-Fakultà ta' Teoloġija flimkien ma' entitajiet oħrajn bħal huma l-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-Università tal-Malta stess qed tgħin saċerdoti li diġà spiċċaw l-istudji tagħhom imma illi l-isfid tagħhom m'għandhomx il-mezzi biex ngħidu hekk illi jibatuhom għal studju iktar speċjalizzat li jkunu jista' jgħinhom ħalli s-servizz li joffru fil-pajjiżi tagħhom ikun propju kif għandu ikun speċjalizzat u jkun professjonali. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll għar-arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom fil-soċjetà Maltija hija preżenza li tħalli l-ġid. U jalla jkun hemm oħrajn fis-snin ġejjin illi jistgħu jgħixu f'din id-dar u sservihom tas-sew tajnuna fi żmien li jagħmlu Malta. Alla tagħna isma' t-talb tagħna ħlisejna waqaf magħna
Glorja lill-Missier u lill-Iben u l-Ispirtu Santu. kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħek frinna d-nubiet neħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn taħna tiegħek. Konsidraw l-ewwel misteru tal-fer meta l-Anġlu Gabriel ħabbar li sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif fis-sema hekk fl-art. ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħrisna mid-denja ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja li għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja li għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja li għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja li għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja li għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja li għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja li għal-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja li għal-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja li għal-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja li għal-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħek frinna d-nubiet neħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna li wreħ kollha speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn taħna tiegħek. It-tieni misteru meta sitna Marija marret iżżul qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfridna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħrisna mid-denja ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja li għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja li għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja li għal-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja li għal-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja li għal-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja li għal-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja li għal-mulej miegħek.
Mbirka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slem għalik Marija bil-grazzja li għal-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slem għalik Marija bil-grazzja li għal-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slem għalik Marija bil-grazzja li għal-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier lill-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' talb tagħna, Ġesu li twillet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erwa kollha speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħna tiegħek. It-tielet misteru meta Sidna Ġesu Kristu twieled fil-ar ta' Betlem. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġsaltnatek ikulli trid int kif fis-sema hekk da fl-art. ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minn ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-denja. Amen. Slem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier lill-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' talb tagħna Ġesu li twieled għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erwa kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħna tiegħek. Ir-raba misteru meta Sittna Marija u San Giuseppe ppreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif is-sema hekk da fl-art. ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minn ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-denja. Amen. Slem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek.
Birka inti fost in-nisa u mberak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mberak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mberak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mberak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mberak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mberak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mberak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mberak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħek frinna d-nubietna elisna minn nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħna tiegħek. Ħames misteru meta Sittna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddis ismek tisaltnatek, ikolli trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-denja Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mberak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mberak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mberak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mberak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mberak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mberak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mberak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mberak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mberak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mberak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħek f'na d-nubietna ħrisna minn nar tal-infern u l-ġenna li breħ kollha speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħna tiegħek. Slim għalik Sultana, tal-ħniena ħajja ħlewwa u ta' matana. Slim għalik lilek ngħid u għaliex aħna t-turufnati u li teva.
lilek nitnedu, aħna u nibku nolfqu f'dana l-witta dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u wrina wara dan it-tufnament lil Ġesu. Frott imbierek tal-ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa u Verġini Marija. Skont il-fema tal-Papa. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tixsaltnatek ikulli tritint kif is-semek da fl-art. ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħrisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlop għalina mitimbin issa fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Għatihom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl dejjem jiddi fuqhom. Jistruħu fis-sliem. Ammen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qaqet tal-btana. Kristu il-qattalb tagħna. Missier eterna Alla. Ħen għalina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħen għalina. Spirtu qaddis Alla. Ħen għalina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħen għalina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Qazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja talla. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. U xebba. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tisħuq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parrit tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqar. Itlob għalina. Xebba li tisħuq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħuq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-appostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja. Ħen għalina. Itlob għalina qaddisa Alla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu maħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Erażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ.
Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġini Marija. Lilek Alla fdalek lill-Ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Bastian, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna, Itolbu l-Alla għalina. nitolbu. U Alla f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla jeda dak li repetinna l-fidwa tiegħek int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek li sem qaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem, imbierek li sem ta' Ġesu, imbierek għall-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem mażis tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-altar, imbierek l-Ispirtu Santu Paraglitu, imbierek għall-kbir Alla Marija Santissima, imbierek kan imqazzu Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbierek itluh glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġini Uom, imbierek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.